Mal-wasla fiċ-ċentru tal-Firju l-Konvenzjonijiet ftaqali l-President Mirjam Spiteri de Bono intlaqat minn Gwardja tal-Onur, iffurmata minn rekluti tal-Forzi Armati li fi żmien tliet ġimgħat sa jsiru soldati. Akkumpanjata mill-Kap tas-Servizz Pubbliku Tony Sultana, il-President żaret iż-żoni dedikati għal xogħlijiet differenti tal-amministrazzjoni pubblika, kif ukoll il-ħaddiema minn kull qasam tas-servizz pubbliku. Ma TVM News esprimiet l-apprezzament tagħha s-servizz pubbliku, il-ħaddiema fi ħdanu u s-servizz li jingħata lin-nies. Iddeskrivet l-esperjenza tagħha tal-lum bħala informattiva. Dejjem hemm xi ħaġa ġdida, xi ħaġa innovattiva. Is-sena hawn iktar affarijiet, għax tnedew aktar servizzi. Metodi innovattivi li huma importantissimi imħabba t-teknoloġija li qiegħda dejjem tavvanza. Iffirmat ukoll dik li b'aktar minn 3500 firma ġiet iddikjarata minn The Malta Records bħala l-akbar bandiera ta' drab bl-akbar numru ta' firem differenti f'Malta. Waqt l-Expo tas-Servizz Pubbliku komplew jitnedew bosta inizjattivi fosthom minn pjazza l pjazza li hija maħsuba biex toħloq esperjenzi artistiċi u kulturali fil-pjazzezz li huma l-qalba tal-komunitajiet Maltin. Il-Ministru għall-Wirt Kulturali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal minn pjazza l pjazza tikkonsisti f'sensiela ta' spettakli, films lokali u attivitajiet komunitarji u interattivi bil-ħsieb li l-pjazzezz jinbidlu f'ċentri ta' kreattività. L-organizzazzjoni sa tkun fdata f'idejn il-Kunsilli Lokali. Is-Segretarju Parlamentari Alisinzera Faċivelli qalet li għal kull attività f'din l-iskema l-Gvern se jalloka madwar 25,000 euro. Bil-qasam edukattiv tnieda l-portal u Liedna My Child li bih il-ġenituri u l-kustodji ta' tfal sa jsibu f'post ċentrali. Is-servizzi edukattivi kollha offruti mit-twelid sa 18-il sena. Il-Ministru Clifton Green qal li għall-ewwel dan il-portal se jiffoka fuq is-servizzi edukattivi, iżda bil-mod il-mod sa jinferex għal oqsma oħra fosthom is-saħħa, l-kultura u trasport. L-Awtorità l-Kompetizzjoni l-Konsumatur ħadet l-okkażjoni tniedi l-10 edizzjoni ta' Premju Servizz Bid-Bissima, kompetizzjoni li tippromuovi kultura ta' servizz ta' kwalità għolja li uffukat fuq il-konsumatur. L-Awtorità ħeġġet lil konsumaturi biex jivvotaw għall-bejja favoriti tagħhom u ħeġġet lin negozji biex jieħdu sehem jekk jemmnu li jistħoq ilhom rikonoxximent. U bħala parti minn din l-Expo impjegati tal-Public Broadcasting Services etaw ċans li tfal biex jaqraw l-aħbarijiet u japprezzaw ħidmet ix-xandir nazzjonali. L-Expo tas-Servizz Pubbliku tibqa' miftuħa sal-ħadd filgħaxija u dħulu mingħajr ħlas.